Bil-kontra ta' dak li ġara f'kampanji elettorali oħra matul l-aħħar snin, għall-aħħar konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Awtorità tax-Xandir fuq ix-Xandir tal-Istat din il-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista minflok bat lil kap Lorenz Gonzi bat lil viċi kap Simon Busuttil. Kirbaħ il-Partit Nazzjonalista jien inkun Viċi Prim Ministru ta' Gvern ġdid Nazzjonalista. Mistoqsi kif kien iġibruħu quddiem sensiela sħiħa ta' każijiet li ħabbat wiċċu magħhom dan il-gvern fl-aħħar 5 snin fejn kienu involuti l-Ministri Austin Gatt, Tonio Fenech, Dolores Cristina u anke s-Segretarju Parlamentari Clyde Puli, Simon Busuttil qabel mal-linja li ħa Lorenz Gonzi li ħadd ma kellu jġu responsabilità politika. Kieku kont Viċi Prim Ministru kif qed tgħid li qed taspira li ħadd tkun. Kont taqbel mal-linja li ħal Prim Ministru Lorenz Gonzi, taqbel jew ma taqbilx ma' Lorenz Gonzi li ħadd ma kellu jassumi responsabilità politika. Iva, Clyde Puli imbotta ħafna l-idea li jsir xi ħaġa fil-White Rocks, però din ma nagħlqitx u ma nagħlqitx għaliex il-gvern derlu illi m'għandux minħabba l-pressjoni jagħmel xi ħaġa jekk mhix tajba biżżejjed. Għaliex il-gvern kellu jaċċetta proposta jekk ma kienx tajba biżżejjed. Għaliex qegħdin tikkritikaw il-gvern jekk iva ħabbar illi kien hemm interess għall-investiment. Iddefenda wkoll il-falliment tal-Ministru Austin Gatt bir-riforma fit-trasport pubbliku. Iva, fuq l-Arriva. L-Arriva kienet riforma illi kienet meħtieġa, hija riforma illi waslet għall-akbar titjib fil-kwalità tal-arja tagħna. Iġġustifika wkoll il-fatt li fi Smart City għadu ma nħoloqx lanqas impjieg wieħed minn dak imwiegħed fil-programm elettorali miktub minnu stess fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Smart City slowjat il-proġett tagħha u ma laħaqx sar skont l-iskeda oriġinali li kien miftijem magħha stess. Skont Busuttil anke fil-każ tas-sospensjoni tal-fondi għal programmi edukattivi tal-Unjoni Ewropea ma kellha tintrefa ebda responsabilità politika. Semmejt numru ta' affarijiet oħra bħal ta' il-fondi ta' l-istudenti. Iva, Ċipru u anki Malta inqalatilhom problemi fil-programm tal-edukazzjoni li kienet din. Ara, inti meta tuża l-flus tal-Unjoni Ewropea rid ikollok in-nies impjegati biex jikkontrollaw l-awditjar tal-mod kif jiġu maniġjati u minn fuqha dawn il-flus. Aħna ma daħħalniex nies biżżejjed f'dawn l-offiċini. Busuttil iddefenda wkoll l-aġir tal-Prim Ministru u l-membri tal-Gabinett li qed jibqgħu jirrifjutaw milli jgħidu kemm taw lura mill-500 euro żieda fil-ġimgħa li ħadu bejn l-2008 u l-2011 minkejja li One News fil-jiem li għaddew żvela li l-Gabinett tabis lura 14,000 euro minn żieda totali ta' 110,000 euro. Ġentilment, għal darb'oħra qed nistaqsik mill-ġdid biex tgħidli kemm hija ċifra ta' kemm il-membri tal-Gabinett taw lura l-Kaxxa ta' Malta miż-żieda li ħadu f'dan il-perjodu. ċifri, jiena fuq ċifri tlabtek tibat korrespondenza lill-OPN biex tistaqsi lilhom. Għaliex jiena m'għandix iċ-ċifri fidi. Ma kontx wieħed mill-Ministri għaliex li kont ngħidlek eżattament kemm kont ħallas. Ġifieri m'għandek ċifra naqas. Le m'għandix ċifra. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet Simon Busuttil tkellem ħafna drabi dwar nnifsu fejn ftaħar fost l-oħrajn kif in-nies lilu jemnuh. Jiena n-nies naf li jemnuni illi qegħdin. Appella wkoll għal vot favur il-Partit Nazzjonalista għaliex Lorenz Gonzi kien taħ l-inkarigu li jkun viċin in-nies. Iżda meta mistoqsi jispjega kif il-Partit Nazzjonalista kien l-unika partit li naqas li jirrispondi kwestjonarju tal-Malta Gay Rights Movement wieġeb li ma kienx jaf. Il-Partit Nazzjonalista ma rrispondix għal dawn il-mistoqsijiet. X'inhi raġuni għalfej il-Partit Nazzjonalista ma rrispondix dawn il-mistoqsijiet? Dwar jekk ġiex imwieġeb il-questionnaire ma nafx ngħidlek għaliex jiena ma kontx involut bih. Jista' jkun li rċevejtu jiena stess imma tant kelli dulluvju ta' affarijiet deħlin li forsi ma rnexxilix jiġi fuq id-desk tiegħi.